Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! 1, 2, 3, 4. Ara minn hawn! Hello tfal! Kont qed not kemm qegħdin membri fil-familja aħna qegħdin 4. U l-familja tiegħi huma l-iktar nies importanti f'ħajti. Imma x'inhi eżatt familja? Familja hija grupp ta' nies illi jħobbuna, jieħdu ħsiebna u jgħinuna nikbru. Huma l-ewwel ħbieb tagħna. U l-familji mhumiex kollha l-istess. Xi wħud huma kbar u jkun hemm ħafna nies jgħixu flimkien u oħrajn żgħar bħall-familja tiegħi. Imma kollha għandhom ħaġa waħda komuni. L-imħabba. Zizu u baba qed isaqqu ftit xtieli fl-għalqa. Ara minn hawn waslet Polly l-postiera. Polly qed iġġibilhom il-posta u għandha kartolina għal baba. Min jaf mand min hi? Waslet ittra mingħand it-Tija Marie. It-Tija Marie hija tija ta' baba u tgħix il-Kanada. Pajjiż il-bogħod ħafna. It-Tija Marie qed tibatilha t-tislijiet tagħha. Qed tgħidilha li għalkemm tinsab il-bogħod xorta taħseb fiha u tħobba ħafna. Kemm hu sabiħ li tirċievi aħbar mingħand il-familja. Din il-kartolina tat idea lil Zizi. Zizi ġabet l-album tar-ritratti tagħha. Trid turi lil baba il-familja tagħha wkoll. Ejja naraw x'hemm fl-album. Ara kemm ħelwa Zizi meta kienet żgħira. Dawn li hemm ma' Zizi fir-ritratt huma in-nanna Teres u n-nannu Mario. Il-familja ta' Zizi huma in-nanniet tagħha. Huma jħobbuha u jieħdu ħsiebha. Ara minn hawn wasal Nunu. Nunu wkoll għandu familja li jħobb. Dan it-tiju ta' Nunu, it-tiju Mark. It-tiju Mark huwa accountant u jgħallem ħafna affarijiet interessanti lil Nunu. It-tzijiet ukoll huma parti importanti mill-familja tagħna. Baba ħarġet kamera tar-ritratti u qed tgħid lil Zizi u lil Nunu biex jieħdu ritratt flimkien, it-tlieta li huma. Għal baba, għalkemm Zizi u Nunu ma jiġux minna, xorta qishom il-familja tagħha u tixtieq li turi lit-Tija Marie kemm għandha familja li tħobba. Kemm iħobbu lil xulxin Zizi u sħaba. Il-familja. Nanna. Nannu. Tija. Tiju. Ejjew tfal, inġabru ftit. Ħansiru nafu ftit aktar lil xulxin. Jien Meme u nħobb il-ġim, f'ġirja nħobb li ġi quddiem. Jiena Ġiġi u bla kwiet, naf ħafna affarijiet.
għandi daqsxejn ta' logħba ħelwa likom. Ara. Għandi dan ir-ritratt ta' Zizi man nanna Teres u nannu Mario. Kienet għada tarbija unnek Zizi xini ħelwa. Imma, għanna problema zaħira, għax ir-ritratt tal-lemin u dak ta' xelluk ma jaqblux bejnietom. Qed tindunaw xem differenti fihom tfal. Aħsbu ftit, jisaħsbu. Ħarsu iktar mill-qrib, tom ersqu viċi, Mawnx għalik, il-kutra tar-ritratt li hemm fuq ix-xelluk hija roża fil-waqt li l-kutra tar-ritratt illi hemm fuq il-lemin hija safra. U hemm xi ħaġa oħra wkoll tafux. Fir-ritratt tal-lemin, in-nannu Mario liebes beritta tas-suf fil-waqt li fir-ritratt tax-xelluk m'għandu xejn fuq rasu. Kemmi sabiħa l-familja ta' Zizi u ġveru. Il-familja huma n-nies li jħobbuna l-aktar u dak huwa l-isbaħ u l-aqwa rigal li jista' jkollna li nkunu mdawrin b'nies li jħobbuna. Imma l-familji mhumiex kollha l-istess tfal. Familja jista' jkun hemm nanna u nannu, jista' jkun hemm ġenitur jew ġenituri, jista' jkun hemm tziju, bħat-tziju ta' nunu, jew tzija, bħat-tzija ta' baba. Xi familji huma kbar, allura jkun hemm ħafna nies jiġu minn xulxin fihom u xi familji huma żgħar. Imma l-importanti hu illi fihom hemm ħafna imħabba. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan.